Miżura ewlenija li Adrian Dalija wiegħed li se jkun qed jagħmel jekk jerġa' jiġi elett bħala kap tal-Partit Nazzjonalista dik li jibda id-daħla tad-dar ċentrali f'kafetterija dan mhux biex jintuża bħala reception area iżda skontu biex jieħdu kafè flimkien. Dalija ħabbar dan f'attività politika oħra tiegħu bħala parti mill-kampanja fit-tellieqa sal-elezzjoni tas-6 ta' Settembru li ġej li trid taħtar is-suċċessur ta' Bernard Gregg. Fl-istess attività l-eks kap nazzjonalista ħabbar il-proposti li se jkun qed jatwa kemm il-darba jerġa' jiġi fdat fit-tmum tal-partit, l-istess kariga li okkupa bejn l-2017 u l-2020. Niftħu l-bibien tagħna beraħ mhux biex titlu u toqgħodu tistennew isa xi reception area, imma biex titlu, imma biex toqgħodu bil-qiegħda, illi biex nitkellmu, illi niddiskutu, illi nieħdu kafè flimkien. Din il-proposta li d-daħla tad-dar ċentrali tinbidel f'kafetterija kien diġà ħabbar għall-Partit Nazzjonalista stess sa mill-2013 permezz tal-eks teżorier Peter Darmanin. Sa dan it-tant kienu bosta nies li fl-aħħar sigħat għamlu kuntatt ma' One News fejn irrimarkaw il-faqar ta' proposti mill-kamp ta' Dalija u kif din propju tixed kemm bih bħala kap tal-Partit Nazzjonalista se jkompli jmur lura minflok il-qudiem. Dalija sostna wkoll li jagħmel sens li jkri partit mid-dar ċentrali jekk jiġi elett fit-tmexxija nazzjonalista.